Ambulanzi, helikopter, pulizija, timijiet mediċi u l-protezzjoni ċivili. Dawn kienu xxeni li l-4 filgħodu Crew ta' One News raw esperjenza waqt li 64 rekluta flimkien ma' 20 uffiċjal mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħadmu kontra l-ħin biex jelbu diffikultajiet li ħadd ma jkun qed jistenna u li faċilment jinqalgħu f'każi emerġenzi. Dalgħodu ninsabu propju f'Selmun fejn qed insegwu numru ta' eżerċizzji ta' taħriġ li qed isiru minn rekluti tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fil-fatt f'dan is-servizz se nsegwu numru ta' xenarji ta' emerġenzi li jistgħu jsiru madwar il-pajjiż fosthom terremoti u anka tiġrif ta' bini. Bil-bis protettiv, vetturi ta' tifi tan-nar u għodda speċifiċi, ir-rekluti għamlu ġurnata jaħdmu flimkien biex jelbu l-ostakli maħluqa f'dawn l-eżerċizzji ta' salvataġġ. One News kien fortunat biżżejjed li waqt wieħed mill-eżerċizzji wasal helikopter mill-istess dipartiment biex jgħin f'operazzjoni delikata u jintrefgħu persuni ta' parsi vittmi minn taħt it-tifrik. Ftit wara 200 metru l-bogħod mill-bażi tat-taħriġ estensiv, One News tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colleiro, li spjega fiex kienet tikkonsisti l-ġurnata biex nifhmu aħjar il-ħidma tal-uffiċjali. Barra li nitrenjaw ir-rekluti tagħna bħala parti mill-kors taħriġ biex wieħed isir u jilħaq pompir. Qegħdin nagħmlu wkoll taħriġ magħhom fejn jidħol l-AFM, it-tobba tal-AFM, il-helikopter, il-medical services minnaħa tal-isptar tas-saħħa, il-pulizija u qegħdin naħdmu kollha flimkien u qegħdin naqlaw ħafna problemi apposta. Colleiro spjega li waħda mir-raġunijiet għaliex għażlu Selmun bħala lokalità biex isiru dawn is-simulazzjonijiet kien il-fatt li minħabba toroq dojo u perikolużi, il-vetturi ma jistgħux jitlu preċiżament fil-post tal-inċident u għalhekk irid ikun hemm koordinazzjoni konġunta biex kull biċċa għodda tinġar bl-idejn. Fil-fatt din kienet waħda mill-ostakli li ġew introdotti f'dawn l-operazzjonijiet. Jiġru mal-irdumijiet sibna wkoll klip tal-K9 fejn bdew ukoll jitalmu jfittxu persuni mitlufin jew saħansitra nies mirdumin. Colleiro rimarka li anka l-klip sabu diversi ostakli jistennewhom. Il-klip qed ifittxu fil-waqt li l-helikopter qed jagħmel l-operations tiegħu mela l-kelb għandu distrazzjoni, għandu xi ħaġa li forsi ma tantx daqshekk komdu biha, imma biex jidra li inti ikollok emerġenza kbira dik ir-realtà tal-ħajja. Sa dan it-tant Colleiro tenna li l-aktar eżerċizzju diffiċli li se jkun qed isir ftit jiem oħra u simulazzjoni ta' 36 siegħa biex ikomplu jitħarġu fuq dawn ir-realtajiet li jistgħu jaħkmu lil pajjiżna għall-arrieda. Ġi spjegat ukoll il-preparazzjoni għal taħriġ bħal dan u wieħed diffiċli immens, però fl-aħħar mill-aħħar u ta' importanza kbira biex kull ħajja li ssib ruħha f'diffikultà tiġi salvata. Huwa challenge kbir u jkun fih ħafna l-problemi tiegħu, però kien hemm irrieda minn kull entità għaliex fil-verità meta jkollna dawn l-operazzjonijiet dejjem naħdmu flimkien. Li d-darba li qed nagħmlu qed impoġġu iktar stress minn normal għaliex l-operazzjoni hija ħafna ikbar. U qed nieħdu vantaġġ tal-fatt li għandna 64 rekluta ġdida u allura nistgħu nħeġġu anke għalihom huma stess jaraw kif timxi operazzjoni kbira.